Id-deputat nazzjonalista Ivan Castillo u wieħed mill-ftit li għadhom jemmnu u jittamaw li Bernard Grech jibqa' bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista. U saħaq dan quddiem il-Parlament f'botta ċara li bħalissa ma jara lil ħadd li hu kompetenti biżżejjed biex imexxi lil partit fl-oppożizzjoni li bħalissa jinsab fi kriżi enormi. Jiena nixtieq li kieku baqa' Bernard Grech. Sa dan it-tant il-kollega tiegħu id-deputat nazzjonalista Justin Schembri li minn dejjem ħareġ jgħajjad favur il-fazzjoni Tejdri Indelija u saħansitra fl-2019 kien qal li l-partit kien maqsum f'żewġ fazzjonijiet jixtieq li għall-ħatra ta' kap ġdid ikun hemm kompetizzjoni mhux xi ħadd li jispiċċa jtellaq waħdu. Dan għax hu jkun l-ewwel wieħed li ma jkollux għażla li jxaqleb lejn in-naħa ta' Delija. Naħseb illi fil-kuntest storiku dejjem ġie contested u x'vera. U jixraq li jkun hemm kompetizzjoni denja. Min barra hekk wara botta u risposta fuq Facebook, One News staqsa lil Schembri jekk jappoġġjax lill-avukat Franco De Bono kemm il-darba jikkontesta għal kariga fit-tmum tal-partit. Però spiċċa jlebbet il-ġewwa mingħajr ma tagħna risposta. Tappoġġjah il-Franco De Bono?